Jiena bħala chairman kont sejjaħt il-board normali għaliex kien il-ħamis u kull nhar ta' ħamis aħna nsejħu l-board, ma kenniex applikazzjonijiet qudiem il-pubbliku, kien hemm preżentazzjonijiet informali, però fl-istess ħin kellna laqgħa mal-Segretarju Parlamentari Dr. Michael Farrugia. Jiena flimkien ma' CEO Ian Staffraċ. Kif spiċċat il-laqgħa mal-Segretarju Parlamentari talabni biex nissospendi il-laqgħa tal-MEPA Board u fil-fatt hekk għamilt kif ħriġt minn ma' Dr. Farrugia jiena informajt lil board members li qed nissospendi l-laqgħa għaliex fuq istruzzjonijiet tal-Segretarju Parlamentari il-board għalissa ma jiltaqax. U fil-fatt il-laqgħa ta' l-14 ta' Marzu ġiet sospiża wara li spiċċat il-laqgħa li jiena kelli mal-Segretarju Parlamentari. Is-Segretarju Parlamentari talabni biex nissospendi għaliex il-Ministru responsabbli mill-Ambjent ovvjament irid jara jekk l-applikazzjoni kellix tiġi emendata jew le. Ma naħsibx li qatt niftakar fl-4 snin u nofs li jiena domt il-MEPA qatt ma kellna sitwazzjoni fejn ikollok applikazzjonijiet li jiġu mill-istess applikant irtirati, ġifieri hija xi ħaġa li tiġri, però applikazzjonijiet tal-Gvern u speċjalment anke applikazzjonijiet fejn huma marbutin ma' fondi Ewropej kif kien f'dan il-każ, le ma niftakar li qatt kellna jiena fil-żmien li domt chairman qatt ma kelli minn din it-talba. Fil-każ partikolari ta' dawn iż-żewġ applikazzjonijiet minħabba li magħhom kien hemm marbutin fondi Ewropej, il-konsegwenza taf tkun li jekk ikollok dewmien, allura min-naħa tal-PPCD li huwa l-board li japprova u jmexxi dawn it-tip ta' applikazzjoni fondi mill-Ewropa, ovvjament jaf ikollok konsegwenzi li jew jintilfu fondi jew nkella l-fondi jkollhom jiġu applikati għal applikazzjonijiet jew għal proġetti oħra.